Wara li fl-aħħar jiem l-istudenti kienu qed jappellaw lill-gvern u lill-unions biex ma jkomplux jużaw lill-istudenti bħala pedini u wara li l-ġimgħa tħabbar li ġew irtirati d-direttivi industrijali li minħabba fihom l-istudenti ma kinux qed jirċievu riżultati tal-eżamijiet, is-sibt filgħodu rappreżentanti tal-għaqdiet universitarji ħadu sem b'kollegament bit-telefon fil-programm Il-Fatti Kollha fuq Radio 101 li tmexxa mill-ġurnalist Mario Frendo. L-appell tagħhom huwa biex dawn l-azzjonijiet li minnhom jiġu affettwati b'mod negattiv l-istudenti ma jerġgħux jirrepetu ruhom. Rajin Falzon, l-uffiċjali tal-Edukazzjoni tal-Kunsill Studenti Universitarji l-KSU, tkellem dwar in-nuqqas ta' komunikazzjoni effettiva li juża l-Gvern mal-għaqdiet tal-istudenti. Speċjalment min-naħa tal-Gvern li qatt ma weġibna min-naħa tal-Università kif ukoll tal-Unions ġejna komunikati, imma min-naħa tal-Gvern qatt ma rċevejna risposta li fil-bieraħ li d-direttivi ġew imneħħija. Ovvjament, ifisser li fl-aħħar mill-aħħar l-istudent ma jistax jibqa' jiġi użat meta jkun hemm disgwid bejn il-lecturers u l-gvern, imma għandu jingħata l-importanza tiegħu fl-aħħar mill-aħħar huwa stakeholder tan-negozjati tal-pakkett. Dan sostniħu wkoll il-President tal-SDM Joseph Grech. Huwa inaċċettabbli li kull darba li jinfetaħ il-collective agreement jiġru dawn l-affarijiet. Joseph Grech tkellem ukoll dwar it-tħassib tal-istudenti fl-aħħar jiem meta minħabba direttivi ma kinux qed jirċievu riżultati tal-eżamijiet. Fis-sens kieku damu iktar biex joħorġu riżultati, kienu ħajkun hemm problema f'dan ir-rigward, fis-sens li ma joħorġux ma jkunux jistgħu japplikaw għall-Erasmus, ma jkunux jistgħu jagħmlu risit biżmien biżżejjed biex jistudjaw għalihom, studenti tal-mediċina kien ħajkollhom problemi bi placement. Anka l-President tal-Malta Health Students Association Becky Dalli spjegat li l-istudenti kienu urtati bil-mod kif ġew trattati fl-aħħar jiem meta ma bdewx jirċievu riżultati. U nħraqna iktar meta bdew jgħidulna r-riżultati kienu għandhom iżda ma kienux qed jippubblixxjawhom, f'dri kienet daqsxejn punt stressanti ħafna. Intant il-mistieden tal-programm Il-Fatti Kollha kien il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni Joe Cassar u fakkar li l-Oppożizzjoni tat l-appoġġ tagħha lill-istudenti fil-kwistjoni bejn il-Gvern u l-Unions fl-aħħar ġimgħat. U tkellem ukoll dwar il-bżonn li l-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo jerfa' responsabilità politika fi żviluppi li jolqtu l-edukazzjoni fosthom fil-problemi li kien hemm fil-ftuħ ta' skola sajf u Club 316 li ġew ittardjati b'ġimgħa u sostna wkoll il-Gvern jeħtieġ li jkollu pjan ċar biex jindirizza sfidi li għadhom ġejjin fosthom il-koedukazzjoni u l-introduzzjoni tas sistema ta' bending.